Ġrajja tal-ewwel ġimgħa l-kbira, il-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Se nassistu għall-aħħar momenti tat-tbatija ta' Kristu. Hija wkoll l-istorja ta' kull min ibati għax fit-tbatija ta' Kristu hemm ukoll it-tbatija tagħna u t-tama tagħna. Għax kif it-tbatija ta' Kristu ma kienitx għal xejn, hekk ukoll it-tbatija tagħna marbuta ma' dik ta' Kristu tieħu dimensjoni u għanijiet ġodda. Dan se narawh permezz tal-qari mill-kotba mqazza tal-aħħar momenti tal-passjoni ta' Kristu. U hekk nistgħu napprezzaw l-imħabba ta' Kristu għalina l-bnedmin. Pilatu mbagħad biex joġob lin-nies telqilhom lil Barabba u lil Ġesu wara li ta' ħiswat taqulhom biex isalbuh. Ġesu mobbi bis-salib ħareġ lejn il-post imsejjaħ il-Golgota. Hawn ma salbuh ma' tnejn oħra, wieħed fuq kull naħa, fuq ix-xelluk u l-ieħor fuq il-lemin. Pilatu għamel kitba biex titwaħħal fuq is-salib. Ġesu ta' Nażaret, sultan tal-Lud. Wieħed mill-ħżina li kienu mdendlin miegħu beda jgħajru u jgħidlu: Int m'intix il-Messija, mela salva lilek innifsek u salva lilna miegħek. Iżda l-ieħor qallu u ċanfru: Int lanqas minn Alla ma tibża. Il-kundanna tagħna hija ġusta għax ħadna dak li kien jistħoqilna. Iżda dan x'għamel ħażin. Imbagħad qal lil Ġesu: Ftakar fija meta tkun fis-sartna tiegħek. U Ġesu wieġbu u qallu: Tassew ngħidlek li llum tkun miegħi fil-ġenna. Wara li salbu lil Ġesu, is-soldati ħadu l-ilbies li kellu u qasmuhom f'erba' isma, semm lil kull wieħed minnhom. Ħadu wkoll it-tunika li kienet minsuġa bl-aħjata minn fuq s'isfel u qalu bejniethom: Ma nqattawhiex, iżda nitfgħu x-xorti għaliha u lil min tmiss joħodha. Dan ġara biex isseħħ l-iskrittura li tgħid: Ħwejġi qasmu bejniethom u għall-libsa tiegħi qataw ix-xorti. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu Marija, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Meta Ġesu ra lill-ommu u lid-dixxiplu maħbub qal lill-ommu: Mara, ara ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: Hawnhi ommok. Minn dakinhar id-dixxiplu ħad għandu. Għal-ħabta ta' nofsinhar waqgħet dalma kbira sat-tielet siegħa fuq il-pajjiż kollu. Għax ix-xemx iddajfet, il-portiera tat-tempju ċartet min-nofs. Imbagħad Ġesu għajja tajta kbira u qal: Missier, nerħi ruħi f'idejk. U kif qalek ruħu ħarġ. Beda jfaħħal l-Alla u jgħid: Dan tassew kien raġel ġust.